10 snin minn ġiet inaugurata l-binja tal-Parlament Malti se jsirula tiswijiet u xogħlijiet ta' manutenzjoni. Ma' TVM News il-perit Rejda Mikoli qal li malli l-Parlament jaġġorna l-btajl tas-sajf se jibdew it-testijiet. Tajjeb li nagħmlu bħalissa huwa nittestjaw minn fejn dieħel l-ilma mill-bijut. Allura dak l-ewwel ħaġa li ħassir bħalissa. Fl-istess żmien ukoll qed nagħmlu studji fuq il-bridges kemm min-naħa ta' ilma u kif ukoll min-naħa ta' oscillation tal-bridge. Fil-ġimgħat li ġejjin se jitnieda wkoll studju estensiv dwar it-tiswiet meħtieġa fil-binja tal-Parlament Malti u t-Teatru Rjal. Il-Perit Mikoli spjega li kollox se jsir bil-barka tal-kumpanija ta' Renzo Piano li kienet iddisinjat il-binja tal-Parlament ta' Malta. Di binja speċjali ħafna u aħna ħanippruvaw kemm nifidlu illi nżommu l-aspett oriġinali ta' min krea u kull darba nkunu nitkellmu ma' nies tekniċi u kif ukoll kemm min għandna bżonn inqabdu għal dan proġett. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament l-Speaker tal-Kamra tal-Rappreżentanti, Andrew Farrugia, qal li l-proċess mhux se jfixkel il-ħidma tal-Kamra tal-Rappreżentanti u tal-Kumitati Permanenti. Dr. Farrugia qal li l-interess ewlieni tiegħu jiqbal li jinżamm livell massimu ta' sigurtà fil-Parlament għal membri parlamentari, l-impjegati u għal pubbliku li jidħol fil-binja. Il-Ministru Rodrik Galdes ħabbar li l-Kumpanija Maltija Investments diġà ħatret diversi esperti tekniċi u periti sabiex jieħdu ritratt tas-sitwazzjoni kif ukoll janalizzaw x'ried tiswijiet u manutenzjoni li hemm bżonn. Spjega li mill-istudji se jkunu magħrufa l-kaġuni tal-ħsarat tal-binja sabiex ikunu jistgħu jiġu rranġati u ma jerġax jiġri l-istess fis-snin li ġejjin.